Skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, minkejja il-pandemija fis-sena akkademika tal-2020 u l-2021 kien hemm żieda ta' kważi 900 student li komplew l-iskola postsekondarja u terzjarja meta mqabbel mas-sena akkademika ta' qabel. L-att ta' studenti li komplew jistudjaw għall-edukazzjoni obbligatorja kien ta' kważi 28,000. Aktar minn 9,600 student komplew jistudjaw fil-livell postsekondarju, waqt li aktar minn 18,000 komplew jistudjaw fil-livell tal-edukazzjoni terzjarja. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li fil-livell terzjarju l-aktar li hemm nisa, aktar minn 10,800 student, irġiel kien hemm kważi 7,500 student. Studenti full-time kien hemm kważi 12,000 student, waqt li studenti part-time kien hemm aktar minn 6,300 student. Ħareġ ukoll li l-akbar numru ta' studenti fl-edukazzjoni terzjarja kien dak fil-livell ta' baċellerat b'aktar minn 9,000 student. Dawk fil-livell ta' masters kienu jammontaw għal aktar minn 6,000 student, filwaqt li dawk li kienu qed jistudjaw fl-ogħla livell, jiġifieri għal dottorat, kienu jammontaw għal kważi 600 student. Meta mqabbel ma' sena qabel, l-akbar żiediet fl-att ta' studenti kienu fil-livelli tal-baċellerat u tal-masters, bżieda ta' aktar minn 400 student u 360 student rispettivament.